beh. Issa l-passeggiati jieġu għal-mistri. Rabat stingat, riservat għall-isniter u l-klib tal-kaċċatuz min il-gamim wara l-moħriġ naħdem fi skiet l-aħħar bidwi fwiet il-lasel u jien għal-bebux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżu fwiet il-lasel jiġu nataħat kien saġu xot kien mata l-frott wal-ħidmiti xibret dawn l-aħħarim konti tajjin wara l-moħriġ naħdem fi skiet l-aħħar bidwi fwiet il-lasel u jien l-aħħar bidwi fwiet il-lasel u jien l-aħħar bidwi fwiet il-lasel u jien. Brava Krista